Wara l-aħbar żvelata mill-Gazzetta l-Mument li ż-żewġ titfal Ġermaniżi li kienu taħt care order tħarbu minn Malta bil-moħħbi, il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li hemm kwistjoni ta' interpretazzjoni ta' ġurisdizzjoni bejn il-Ġermanja u Malta. L-awtoritajiet ġew informati mill-FSWS fuq dan il-fond hemm kwistjoni ta' interpretazzjoni ta' ġurisdizzjoni min-naħa tal-Ġermaniżi u l-naħa Maltija u anka il-kwistjoni ta' din l-interpretazzjoni waslet illi fejn il-Ġermaniżi ħassew illi it-tfal huma tagħhom u ħarġuhom mill-pajjiż. Dan istazzjon saqsa wkoll il-Ministru Michael Farrugia jekk hu bħala il-Ministru responsabbli mis-Solidarjetà Soċjali u x'se jerfa' ir-responsabilità politika. Aħna min-naħa tagħna żammejna r-responsabilità tagħna, tlabna li jkun hemm l-investigazzjonijiet kollha neċessarji, l-investigazzjonijiet qegħdin ongoing u hemm il-links ukoll ta' diskussjonijiet bejn l-awtoritajiet Maltin u l-awtoritajiet Ġermaniżi. Għal-mistoqsija dwar jekk se jittieħdu passi disciplinarji kontra min kien responsabbli għal dan in-nuqqas, il-Ministru Michael Farrugia wieġeb hekk. Fil-fatt kien hemm il-kwistjoni tal-lingwa u minħabba kien hemm il-kwistjoni tal-lingwa l-awtoritajiet Ġermaniżi bagħtu persuni speċjalizzati minn tagħhom biex ikunu jistgħu jgħinu. Hemmhekk fejn daħlet il-kwistjoni ta' interpretazzjoni tal-liġi, interpretazzjoni tal-liġi Ġermaniżi u interpretazzjoni tal-liġi Maltija. U abbażi ta' dan għaddejjin daw id-diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat. Iż-żewġ titfal kienu taħt care order x-xahar li għadda wara li kienu nstabu weħidhom falqa f'Marsalforn u ma tħarbu minn Malta l-ġimgħa li għaddiet u dan wassal għal paniku. Iż-żewġ subien Jeremias ta' 4 snin u Jayden ta' 2 u li Sabrina Albrecht ta' 30 sena ittieħdu lura l-Ġermanja minn żewġ social workers Ġermaniżi. Jidher li huma kienu qed jaġixxu wara li fl-4 ta' Lulju l-Qorti Ġermaniża għatata li t-tfal jistgħu jinġabu lura fil-Ġermanja. Il-moment żvelat li ż-żewġ social workers Ġermaniżi talbu permess lill-Aġenzija Appoġġ biex jieħdu l-tfal li kienu fostered ma' familja ġurnata il-baħar. Minflok it-tfal inħarġu minn Malta u l-om kienet infurmata jumejn wara mis-social workers tal-Aġenzija Appoġġ. Dan wassal biex is-subien spiċċat fi stat ta' paniku u tat istruzzjonijiet lill-avukat tagħha biex jibda proċeduri legali bit-tama li t-tfal jintbagħtu lura Malta. Wara li t-tifel Jeremias kien instab falqa waħdu f'Marsalforn, l-om tresqet il-qorti u kienet akkużata b'abbandun ta' minorenni. Fil-waqt li Sabrina Albrecht ingħatat il-libertà proviżorja u rida tpoġġew taħt care order mal-Aġenzija Appoġġ.